Meta ninsabu 3 ġimgħat il-bogħod mir-referendum dwar l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna, f'OneNews komplew jidħlu aktar ilmenti ta' persuni li għaliex huma favur id-divorzju qed ikunu mbeżża minn qassisin bid-dnub. Numru ta' qraba ta' anzjani li qegħdin fid-djar residenzjali tal-anzjani ilmentaw mill-fatt li qassisin qed jidħlu jkellmu lill-qraba tagħhom privatament. Il-qassisin qegħdin saħansitra jitolbu lill-infermiera joħorġu mill-kamra biex bekk ikunu jistgħu liberament ibeżżaw lill-anzjani li jekk jivvotaw favur id-divorzju jispiċċaw l-infern. Esponenti prominenti tal-Knisja kienu qalu li Kattoliku jista' jivvota favur id-divorzju wara li jkun xtar l-informazzjoni u bena kuxjenza. Madankollu quddiem din is-sensiela sħiħa ta' rapporti mhux miċħuda imxandra fuq il-mezzi tax-xandir, il-Knisja għadha ma qalet xejn. Sa dan it-tant OneNews jinsab informat li mal-35 ambulanza kienu mikrija biex fit-28 ta' Mejju joħorġu lil dawk il-persuni indisposti jivvotaw kontra d-divorzju.